Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat sentenza ta' 6 snin ħabs għall-għalliem tal-Ingliż Alexander Giacomotto li fl-2014 kien instab ħati li appuża sesswalment lil-tifel. Giacomotto li llum għandu 70 sena kien instab ħati li bejn l-1992 u l-1996 kien ikkorrompa tifel fid-dar tiegħu li tinsab fil-qawra fil-karozza tiegħu u saħansitra fl-iskola. Il-vittma li meta bdew dawn l-atti kellu 12 sena kien tkellem fuq dan l-abbuż 10 snin wara. Jirriżulta li l-abbuż dam sejjer għal 4 snin. Fil-qorti kien instama kif l-għalliem kien ħalli t-tifel id-dar u rieħ film pornografiku u wara ġielu jagħmel sess orali. Saħansitra Giacomotto għamel ħbieb mal-ġenituri tat-tifel u konvinċihom jibatu lil binhom għal lezzjonijiet tal-privat għandu. L-imputat anke kellu restorant u beda jħaddem liż-żagħżugħ u kien talab il-ġenituri biex dan jibda jorqod għandu ħalli jonqos l-iskarriġġ. Fil-qorti nstema' wkoll l-akkużat kien xtara bosta rigali lill-vittma fosthom dgħajsa u anke rid jixtrilu post bil-kundizzjoni li ma jikxfux. Fil-fatt l-akkużat kien ta' 23,000 euro f'depożitu liż-żagħżugħ. Fid-dar ta' Roberta Gius, wieħed mill-aħwa tal-Maksar, instabu armi reġistrati kif ukoll ammont ta' flus kontanti. Dan ħareġ fil-qorti meta komplit tinstema' l-kumpilazzjoni kontra l-aħwa Adrian u Roberta Gius, magħrufa bħala tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio li huma akkużati bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkop u li wħud minnhom involuti fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti nataw dettalji minn uffiċjali tal-Pulizija ta' kif ġew arrestati l-aħwa Gius u Jamie Vella. Ingħataw dettalji tal-affarijiet li nstabbu fil-karozzi u d-djar tal-imputati. Hawnhekk intqal li fost l-affarijiet ta' Roberta Gius instabu mobiles, SIM cards, starter packs, ammont kbir ta' flus kontanti kif ukoll revolver u munizzjon li kienu reġistrati fuq is-sieħba ta' Roberta Gius. Bashir Issa u Wishar Abud, it-tnejn mis-Sudan, ingħataw sentenza ta' 6 xhur u 9 xhur priġunerija wara nstabu ħatja li pruvaw jaħarbu minn Malta passaport u dokument fals. Iż-żewġ Sudaniżi li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Alfar wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom.